nisimu tkellimna l-lum tiskiet il-kelma tijek tkun id-dawl jikeċi Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna għall-Ewkaristija f'dawn l-aħħar jiem tas-sena liturġika, il-mulej ifakkarna x'inhu d-destin tagħna u x'hekk. Alla ħalaqna l-ewwel qabel kollox biex nkunu nistgħu ngawdu għal dejjem fil-ferħ u lena bla tmiem. Jalla ma nkunux boloħ bħal dak il-bniedem li jkun fuq vjaġġ u għaddej f'dal-vjaġġ u x'hekk jitlef l-orjentazzjoni tiegħu u jinsa fejn hu sejjer. Nisrani jew il-bniedem li jinsa fejn hu sejjer ikun qed jagħmel żball kbir. Għaliex imbagħad ovvjament ma jitħejjiex għal dan il-post. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb lill-mulej f'din l-Ewkaristija biex jenna ħalli il-messaġġ tal-kelma tAlla nożżuh bħala ġawra mill-iktar speċjali għax huwa l-messaġġ li Alla għandu għalina tant kemm iħobbna. Nitħejjew għal dil-quddiesa billi fi skiet ta' qalbna nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna George, Giuseppa, Nenu u Giusy Vella. Nitolbu Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni rajt nieżel mis-sema anġlu bil-muftieħ tal-bejr blaqieħ u katina kbira fidu. U huwa qabad id-dragun, is-serb tal-qedem li hu id-demonju u x-xitan u rabtu għal 1000 sena u wadbu fil-bejr blaqieħ li jimbagħad għalqu fuqu u s-siġillah biex ma jqarraqx iżjed bil-ġnuż sa ma jintemmu l-1000 sena. Wara dan imbagħad ikun meħtieġ li jinħall għal ftit ta' żmien. U rajt tronijiet u fuqhom qagħdu bil-qiegħda xi wħud li lilhom ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħaq. Rajt ukoll l-irwieħ ta' dawk li kienu qatawlhom rashom minħabba fix-xhieda ta' Ġesu u l-kelma ta' Alla. U lil dawk li ma kinux inxteħtu jagħtu qima lill-bima u l-ġbija tagħha u li ma ħadux il-marka fuq ġbinhom u fuq idhom. U dawn bdew jgħixu u jisaltnu ma' Kristu għal 1000 sena. Rajt imbagħad tron kbir abjad u l-dak li hu bil-qiegħda fuqu. L-art u s-sema ħarbu minn qudiemu bla ma nstab post għalihom. U rajt il-mejtejn kbar u żgħar quddiem it-tron u nfetħu l-kodba. Infetaħ ukoll ktieb ieħor dak tal-ħajja. Imbagħad il-mejtejn sar ħaq minnhom fuq l-emejjel tagħhom skont ma kienu imniżla fil-ktieb. Il-baħar rat lura il-mejtejn li kien hemm ġo fih u hekk ukoll il-mewt u l-qiegħ tal-art raddew lura l-mejtejn li kien hemm ġo fihom u kull wieħed minnhom sar ħaq minnu fuq l-emejjel tiegħu. Imbagħad il-mewt u post il-mejtejn ġew mixħuta fil-bellija tan-nar. Din l-għadira tan-nar hija t-tieni mewt. Hekk ukoll
minn ma nstabx imniżżel fil-ktieb tal-ħajja kien mixħud fil-bellija tan-nar. U rajt sema ġdida u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel qabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa Ġerusalem il-ġdida rajta nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħal arusa imżejna għall-arus tagħha. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. Sal-asfur isib fejn jammar, il-ħuttafa ssib il-bejt ħdejn l-altali tiegħek, hemm qiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċti, sultan u Alla tiegħi. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. Ħenjin dawk li jamru f'darek, huma ifaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom, jimxu u aktar jissaħħu. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnedmin. Alleluja, alleluja, alleluja. Qawwu qalbkom u werfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Ħarsu lejn is-siġra tat-tejn u s-siġar l-oħra, malli tarawhom jarmu, intom stess tintebħu li s-sajf diġà fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li s-saltna ta' Alla hi fil-qrib. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir. Dan l-aħħar iż-żħuti żgur li nnotajtu li qegħdin nisimgħu l-ewwel qari mill-ktieb tal-Apokalissi u x'hekk li huwa l-aħħar ktieb tal-Iskrittura mqazzejju tal-Bibja. Il-Bibja eżisħut hija ġabra ta' kotbat li narawha ktieb wieħed, hija ġabra ta' kotba aktar żgħar ovvjament u x'hekk għandna 46 ktieb li nkitbu qabel Ġesu għalhekk ngħidulhom it-Testament il-Qadim u 27 ktieb li nkitbu wara Ġesu u x'hekk ngħidulhom it-Testament il-ġdid. 4 mit-Testament il-ġdid ovvjament huma l-Evanġelji Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni. L-aħħar ktieb ovvjament wara l-Evanġelji hemm kotba oħra, l-Atti tal-Apostli, l-Ittri ta' San Pawl, l-Ittri tal-Apostli, mbagħad l-aħħar ktieb huwa l-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Huwa ktieb sabiħ imma diffiċli mhux ħażin biex tifhmu għax mimli simboliżmu u x'hekk ngħidula letteratura apokalittika. San Ġwan x'aktarx li meta u x'hekk kiteb dal-ktieb jew kellu dawn l-esperjenzi mistiċi kien eżiljat fuq gżira illum parti mill-Greċja x'aktarx u hemmhekk kellu dawn l-esperjenzi jekk fil-mumenti ta' talb tiegħu fejn Alla urih il-veritajiet tant kbar, hekk tant importanti għal fidi tagħna, kif smajna llum mhux hekk. Mela rajna li u x'hekk b'mod simboliku dan id-dragun li jfisser ix-xitan li u x'hekk bil-qawwa ta' Ġesu hekk kif isser ikun imbagħad maħkum mhux hekk imwaqqaf mill-ħsara li jagħmel lill-ġnus. Però mbagħad b'mod l-iktar sabiħ jgħidilna li dawk li taw ħajjithom għal Ġesu ma speċjali dawk li kienu maqtula għal mulej issa jinsabu fuq it-tronijiet u x'hekk. Imbagħad interessanti ħafna isemmi t-tieni mewt.
Mena l-ewwel mewt hija l-mewt tal-ġisem tagħna u xekk il-mewt li sempliċement hija passaġġ jekk nemmnu ta' bilħaq u xekk. Il-mewt tal-ġisem mhix il-qerda tagħna, hija ovvjament il-ġisem tagħna jiġi fit-tmiem. Però aħna ninfirdu minn mal-ġisem u nkunu ma' Alla. Però anke l-ġisem tagħna fl-aħħar taż-żmien u x'hekk mod li aħna ma tantx nistgħu nifhmuh għad jerġa' jqum mal-glorja għalilna Ġwanni, anke dawk li jkunu mietu fil-baħar, eċċetera, il-ġisem jerġa' jintratt lura u isib jasal għall-glorja tiegħu. Imbagħad ikun hemm did-dera ta' Ġerusalemm il-ġdida. Ġerusalemm il-ġdid hija s-simbolu tal-ġenna minn sema l-quddiesa l-bieraħ ħasem fil-quddiesa kif issemmit Babel il-Babilonja. Il-Babilonja kienet il-belt kapitali Babel kienet il-belt kapitali tal-Babilonja u xekk dal-imperu kbir qabel Kristu li kien ħaf l-eżilju qatel ħafna Lut u ħaf l-eżilju ħafna Lut oħrajn fis-sena 587 qabel Kristu u xekk allura din Babel saret is-simbolu u xekk ta' l-edewwa tal-Lut, il-ħażen tad-dinja. Mela kif Ġerusalemm hija s-simbolu tal-belt tas-sema, Babel saret is-simbolu u xekk tas-saltna in-negattiva. Hekk fil-Bibja ħafna drabi tissimha bħala d-dinja. Id-dinja mhux id-dinja l-pjaneta, imma dik id-dinja dawk il-bnedmejn li jħallu ruħhom għas-seta tal-ħażen u allura jitbedu minn Alla. U xekk eżisħuti u allura dan il-konfront bejn Babel u Ġerusalemm tas-sema. Kull wieħed waħda minna jrid jażel bejniethom eżisħuti ta' għalhekk imbagħad fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jkompli mal-Evanġelji li smajna dan l-aħħar u xekk fejn jgħid f'dan l-aħħar tkellem ħafna Ġesu fuq dak li għad irid jiġri u l-istess isemmi l-qerda ta' Ġerusalemm il-ġdejt fis-sena 70 mir-Rumani 70 wara Kristu mbagħad u xekk Ġesu jekk kien maqtul madwar is-sena 33 ovvjament x'aktarx li meta Ġesu jsemmi il-qerda ta' Ġerusalemm permezz tal-Evanġelista Luqa u xekk tinsewx l-Evanġelji ma nkitbux mal-ewwel, l-apposti mal-ewwel bdew jgħalmu, ma jgħid il-50 bdew jgħalmu. Imbagħad għaddew snin mhux ħażin meta bdew jiktbu, x'aktar si forsi kien diġà għadda l-esperjenza tal-qerda ta' Ġerusalemm it-tieni waħda biex niftehmu. U xekk fis-sena 70 mill-ewwel waħda kienet wara qabel Kristu ħafna, x'aktarx kien hemm esperjenzi oħra, pereżempju tal-Griegi, u mbagħad ġiet din ta' wara Ġesu li Ġesu kien ħabbar u xekk fis-sena 70. Din tant kienet esperjenza kera li għall-insara Lut, ħafna minnhom li kienu mill-Lut, u xekk saret simbolu ta' dak li tiġi fl-aħħar taż-żmien meta d-dinja fiżika wkoll tiġi fit-tmiem tagħha. Dan kollu x'irid jgħidilna lien Eżisħuti. Irid jgħidilna li miskinu min jorbot qalbu ma' din id-dinja. Miskinu min jorbot qalbu mal-ġid ta' din id-dinja, kemm ġiliet u inkwiet fuq il-ġid ta' din id-dinja li nistgħu ngawduha l ftit biss għax illum jew għada rridu nħalluh warajna, kemm inkunu boloħ Eżisħuti. Meta nħolqu firdiet fil-familji tagħna, sempliment biex nieħdu naqriżjed. U biex dik in-naqriżjed ingawduha ftit għal ftejt. U ma nqogħdux attenti tagħmlilna ħsara kbira għax ittellifna l-ġejt li nistgħu ngawduh għal dejjem li huwa Alla. U għalhekk Ġesu jgħidilna s-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Jalla Eżisħuti, nitolbuh bil-qalb il-mulej li nkunu bħal dawk ix-xebbi taqlejn tal-Evanġelju li jsemmilna Ġesu. Mhux bħal boloħ li nintrabtu ma' dak li hu ta' din id-dinja li għaddi, ma norbtu qalbna mal-mulej, mal-kelma tiegħu, nożżuha bħala ġawra l-iktar prezzjuża u nħarsu l-qudiem lejn Ġerusalemm tas-sema fejn il-mulej qed jistenniena biex ixxotta kull dema minn għajnejna u biex nkunu miegħu fil-glorja u l-ferħ tiegħu għal dejjem. U bil-wieqfak jogħġobkom. Is-saltna ta' Alla tinsab diġà fostna, issa jmislilna li nfittxuha u nilqgħuha fejn tkun preżenti. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek mulej. Sabiex il-Knisja tibqa' dejjem l-arusa fidila ta' Kristu
u tkun fid-dinja fjamma li tħeġġeġ u ddawwal nitolbu tiġi saltnatek mulej sabiex il-mexxejja tal-popli iħabirku għal dinja aħjar immexxija mill-valuri tal-imħabba, tal-ġustizzja u tal-ugwaljanza bejn il-bnedmejn nitolbu tiġi saltnatek mulej sabiex dawk li huma dgħajfa jew qed iħossuhom instabbli u sfiduċjati isibu fil-kelma tal-Alla il-qawwa u l-istabilità u l-fiduċja li jeħtieġu nitolbu tiġi saltnatek mulej sabiex aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija bħala vjatku fil-mixja tagħna li twassalna l-ikla ta' dejjem fis-sema nitolbu tiġi saltnatek mulej. Bħal dejjem insellmu lil ħut neżis ħuti li jinsabu maqdin magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni ma ninsew qatt bil-qalb il-ħutna l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli nitolbu ħafna għalihom għax mhix missjoni faċli nitolbu li fil-persuna vulnerabbli jaraw dejjem lil Ġesu u dak li jagħmlu magħha qegħdin jagħmluh ma' Ġesu stess. U nitolbu għal dawk li forsi għaddejjin minn mument speċjali ta' tbatija psikoloġika jew emozjonali jew fir-ruħ tagħhom mhux hekk. Dawk li jħossuhom weħedhom fid-dbatija tagħhom biex jagħmlu kuraġġ, ifittxu lil mulej, ifittxu l-għajnuna, ma jaqtgħux qalbhom. U għalina l-koll nitolbu biex ma naqgħu qatt tajnejna minn fuq l-ideal id-destin waħdieni tagħna. Aħna destin wieħed biss għandna. Alla jridna nkunu miegħu għal dejjem. Nitolbu l-mulej għalek fiskiet u nofrulu t-talba tagħna. U Alla, ħares lejn din il-familja tiegħek li ta' kuljum tfaħħrek u trodluk ħajr fl-istennija ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u mbit ikollna sen fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej Alla tagħna u mlew niedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridtna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja, nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet
mbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna George, Giuseppa, Nenu u Giusivella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqaddsa Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija stimulaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
ikunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Rejn b'safja li kien ix-xogħol li ħadna biex id-don li tajtna issa jkun miswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Eżis ħut illum il-ġimgħa nsellmu bil-qalb li Ġesu msallab għalina u bil-wieqfa ngħidu flimkien nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom,
Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna tapinu, montana marti, autarete nanna, ascinti til ana.